dan u ġieħ għal ħbieb tiegħu kollha. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Ifraħ dejjem Verġni Marija, għax tħaqlek iġġib fid-dinja is-Salvatur. Nifraħ fuq li nifraħ bil-mulej, taqbeż bil-ferħ ruħi balla tiegħi, għax hu li bbisni bil-bies is-salvazzjoni, bil-mantar tal-ġustizzja għattini, bħala rusa tlellex bil-ġawar tagħha. Għażila il-mulej u ħatara fost kulħadd. Għażila il-mulej u ħatara fost kulħadd. Daħħala tammar fid-dar tiegħu. U ħatara fost kulħadd. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Għażila il-mulej u ħatara fost kulħadd. Imbirka int, Verġni Marija mill-mulej Alla loli, aktar minn nisa kollha tal-art. Imbirek il-mulej Alla ta' Iżrael għaliex ġie jżur u jifdi il-poplu tiegħu. U waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David għaddej tiegħu. Bħalma kien wieħed fl-imoddi f'fomm il-profeti għad-disin tiegħu. Biex isalvana mill-edewwa tagħna u minn idejn dak kollha li joboduna. B'hekk juri ħniena ma' missirijietna u jiftakar fil-patt għaddejs tiegħu. Fil-ħalfa li ħalef il-Abraham missirna li jatina. Li meħlusin minn idejn l-edewwa tagħna naqduh bla biża'. Tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u l-qdusija qudiemu. U inti tfajjel tissejjaħ profeta tal-għoli għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu triqatu. Biex tarraf lil poplu tiegħu bis-salvazzjoni bil-maħfra ta' dnubithom. Ħirġa mill-qalb ħanina ta' Alla tagħna li jibgħatilna mill-għoli iżjara tax-xemx tiela. Ħajdawwal lil dawk li jinsabu fid-dlamijiet u d-del tal-mewt, ħajmexxi l-passi tagħna fit-triq ta' slim. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirka int, Verġni Marija, mill-mulej Alla loli, aktar minn nisa kollha tal-art. Is-Salvatur tagħna oġbu jitwielet minn Marija Verġni. Infaħruh u nitolbuh. Tidħol għalina quddiemek ommok mulej. Salvatur tad-dinja, bil-grazzja qawwija tal-fidwa tiegħek, int ħarist minn qabel lill-ommok minn kull teba ta' dnub. Żommna safja u mbeda mid-dnub. Feddej tagħna, int għamilt lill-Verġni Marija bla teba, amara tiegħek l-iżjed qaddisa u santwarju tal-Ispirtu is-Santu. Għamilna tempju li fih jagħmar dejjem l-Ispirtu tiegħek. Verb etern, int għamilt lill-ommok tażel għalija is-sem it-tajjeb. Għatina li nagħmlu bħala billi nfittxu l-ikel li jsaħħaħna għal ħajja ta' dejjem. Sultan ta' Slaten, int trid li ommok tkun imtella ħdejk fis-sema bir-ruħ u l-ġisem. Għatina l-grazzja li ħsibijietna jkunu dejjem fil-ħwejjeġ tas-sema. Sit is-sema u l-art, int qiegħed lil Marija Sultana fil-leminija tiegħek. Għamel li jkun jistħoqilna nissieħbu magħha fil-glorja. Nresqu it-talbit tagħna lill-mulej minn idejn Omna Marija. Jew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla s-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna, bħalma naħfru il-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Għamel mulej
l-imqadsa Marija dejjem verġni, bit-talb tagħha tkun għalina għajnuna, teħlisna minn kull tiġrib u iddaħħalna fil-għena u isliem tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku lil-mulej, inroddu ħajr lill-Alla. ġbarretna flimkien mulej, kelmtek imqadsa, f'qalb waħda li naqad, bil-ġisem tibnek ħaj. Fejn hemm l-imħabba, fejn hemm il-għaqda, hemm tammarin tmulej, hemm jintejx fil-ħur. Bikni tennew mulej, qalbna ferħana, għax intaqatna l-kol u fdejtna b'ġismek ħaj. Fejn hemm l-imħabba, fejn hemm il-għaqda, hemm tammarin tmulej, hemm jintejx fil-ħur. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun ma'kom il-koll. Qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Edwidge Vella Zarb. Llum qegħdin nibdew l-ewwel erba' tal-Madonna ta' Pinu. Huma 15 l-erba' li wasluna biex niċċelebraw il-tluħ fis-sema ta' Omna Marija. U għalhekk anke bħala Qudiesa sejrin nagħmlu l-Qudiesa tal-Verġni Marija għal żmien il-għid fejn sejrin naraw kif Marija hija tassew għalina l-koll għajn u dawl tal-ħajja. Hija wħud narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Mulej, il-Knisja mill-fonti tal-ilma safi tal-Magħmudija tagħti twelid
bħala bnedmin tas-sema lill-bnedmin li jiġu fid-dinja bħala bnedmin tal-art. Għati li twassalhom għax-xepp sħiħ ta' dak li tagħna l-ħajja li jimwielet minn Marija safja u ħelwa sar il-kbir fost ħafna aħwa u feddej ta' kulħadd. Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien il-kelma ta' Alla baqgħet tikber u toktor. Barnaba u Sawl wara li temmew il-ministeru tagħhom f'Ġerusalemm reġgħu lura u ħadu magħhom lil Ġwanni li jgħidulu wkoll Marku. Fil-Knisja ta' Antiokkja kien hemm xi profeti u għalliema, Barnaba, Xmun li jgħidulu n-Niġer, Luċju minn Ċireni, Manaħe li kien trabba ma' Erodi t-Tetrarka u Sawl. Darba waqt li kienu qegħdin iqimu lil-mulej u jsumu, l-Ispirtu Santu qalilhom għażlu li malajr lil Barnaba u lil Sawl għax-xogħol li għalih sejjaħtilhom. Imbagħad wara li samu u talbu għedu idejhom fuqhom u bagħtuhom. Għalhekk huma mibgħuta mill-Ispirtu niżlu Selewkja u minn hemm telqu bil-baħar għal Ċipru. Meta waslu Salmanija bdew ixandru il-kelma ta' Alla fis-sinagogi tal-Lut. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Għas-salm responsorjali ngħidu flimkien ifaħruk il-popli u Alla, ifaħruk il-popli kollha. Ifaħruk il-popli u Alla, ifaħruk il-popli kollha. Iħenna lina Alla u iberikna, idawwar għal fuqna d-dija ta' wiċċu biex jinarfu fuq l-art triqatek fost il-ġnus il-salvazzjoni tiegħek. Ifaħruk il-popli u Alla, ifaħruk il-popli kollha. Jitennew il-ġnus u jannu bil-ferħ, għax triġi li l-popli bis-sewwa u l-ġnus tal-art int tmexxihom. Ifaħruk il-popli u Alla, ifaħruk il-popli kollha. Iberikna Alla u tibża minnu l-art minn tarf għal ieħor. Flimkien ifaħruk il-popli u Alla, ifaħruk il-popli kollha. Alleluja, alleluja, alleluja. Jiena huwa id-dawl tad-dinja jgħid il-mulej, min jiġi warajja ikollu id-dawl tal-ħajja. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu olla l-leħen u qal: min jemmen fija ikun qiegħed jemmen mhux fija imma f'min batni, u min jara lili ikun qed jara lil min batni. Jiena huwa id-dawl li ġejt fid-dinja biex kull min jemmen fija ma jibqax fid-dlam. Min jisma' kliemi u ma jħarsux, jiena ma nagħmilx ħaq minnu, għax jien ma ġejtx biex nagħmel ħaq mid-dinja iżda biex insalva id-dinja. Min imaqdar lili u ma jilqax kliemi, hemm min jagħmel ħaq minnu. Il-kelma li jiena għedt tkun hi li tagħmel ħaq minnu fl-aħħar jum. Għax jien ma għedt xejn minn moħħi, imma kien dak li batni, jiġifieri il-Missier li jordnali xi ngħid u nitkellem. Jiena naf li l-ordni tiegħu hija l-ħajja ta' dejjem. Dak li ngħid jien ngħidu kif qalli il-Missier. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Jekk nixtieq eżisħuti
F'dan l-ewwel erba' naqsam magħkom dan il-ħsieb hekk ta' dawn l-erbat. Marija imtella fil-glorja tas-sema mija xejn ngħir rifless tal-frott jew aħjar l-ewwel frott ta' Kristu rxoxt. Kristu ma qamx għalih innifsu, imma qam u rebaħ il-mewt biex dik ir-rebħa tiegħu tgħaddi fuq kull bniedem. U Marija, kif jallimna anke l-Konċilju, hija l-bidu u ġbija tal-Knisja. U għalhekk il-Verġi Marija tfakkarna li aħna kemm aħna ninsabu f'mixja, f'pellegrinaġġ minn din id-dinja lejn il-glorja tas-sema. Tul din il-mixja, u forsi anke dan iż-żmien li qegħdin ngħixu fih, dan iż-żmien ta' pandemija, qed jurina nażlu li ma huma l-affarijiet essenzjali. Ħadd ma jmur għal mixja twila, għal pellegrinaġġ u jitabba b'ħafna tabijiet żejda, imma jieħu dak li hu essenzjali għal vjaġġ tiegħu. Jew aħna wkoll nitalmu biex ma nintrabtux, ma ntaqlux il-mixja tagħna b'ħafna affarijiet li ma jiswew għal xejn. Imma narfu nimxu din il-mixja tagħna fuq din l-art bil-valuri li jżommu ħajja l-esperjenza ta' kull bniedem. Il-Papa jistaqsi fl-eżortazzjoni tiegħu il-ferħ tal-Vanġelu jirrispondi għal mistoqsija li forsi il-kol kemm aħna nistgħu ngħidu. Imma jien għandi bżonna lil Marija matul din il-mixja tiegħi. U il-Papa jgħidilna hekk. Kien Kristu innifsu li jibatna għand Marija għax ma jridx li aħna nimxu mingħajrhom. Ines li tub fidi kbira tissieħeb mal-bqija ta' nisilha ma' dawk li jħarsu l-preċetti tagħha u li għandhom ix-xhieda ta' Ġesu. Iveżjes, jiena nemmen li f'dawn l-erbat il-Verġni Marija se tkun magħna f'din il-mixja biex aħna wkoll nikbru fil-fidi tagħna u nikbru wkoll fix-xhieda tagħna lejn Ġesu. Infatti jkompli jgħidilna l-Papa li fil-missjoni li Marija rċeviet mingħand Alla hemm ukoll il-missjoni tiegħi u tiegħek. U jagħmel eżempji prattiċi ħafna mill-ħajja ta' Marija u jgħidilna Marija kienet dik li jar tal-annimali bidlitu f'dar għal Ġesu. Marija hija dik il-qaddejja umli ċkejkna tal-mulej imma kienet kapaċi tfaħħar lil Alla. Marija wkoll li hija s-sieħba ta' kull bniedem li kienet attenta biex l-imbejt ma jonqos f'kana. Marija fuq kollox anke meta bsejf minn fut taħt is-salib hija tifhem l-uġieħ kollu tagħna. Hekk ukoll aħna. Jekk Marija bidlet l-ar u għamlitu dar għal Ġesu, Marija qiegħda tistidinna biex aħna wkoll id-djar tagħna nagħmluhom santwarji fejn inħossu il-preżenza ta' Alla. Marija kienet qaddejja umli li tfaħħar lil Alla. Tallimna biex aħna wkoll ma nerfgħux rasna fuq xulxin. Ma kulħadd iżomm il-post tiegħu u b'umiltà, b'sinċerità, b'imħabba inkunu nies li mid-djar tagħna joħroġ kliem ta' tifħir lil Alla. Marija kienet attenta għal dak li naqqasu il-koppja ta' Kana. U tfakkarna kemm jeħtieġ aħna wkoll inkunu attenti għal xulxin biex ngħinu lil xulxin fil-bżonnijiet tagħna. Marija anke
meta s-sejf ta' dolur fetaħ il-qalb tagħha, hija wkoll tgħallimna biex aħna wkoll nkunu bħal Marija ma' ġenb min hu imweġġa, ma' ġenb il-batut, ma' ġenb l-abbandonat, ma' ġenb min qed iħossu waħdu. Ejjew għalhekk eżjies nitolbuha din il-grazzja lill-Omna Marija biex f'dan l-ewwel erba' aħna wkoll nimtlew bil-kuraġġ, nitolbuha tkompli timxi magħna f'din il-mixja tal-fidi ħalli nikbru fl-imħabba u fix-xhieda tagħna lejn Alla u lejn xulxin. Fiduċjużi fl-imħabba ta' Alla ejjew ħuti nresqu it-talbiet tagħna. Nitolbuk mulej, int li permezz ta' Marija tajtna mudell ta' kif għandha tkun il-Knisja. Ejn il-Knisja tiegħek biex bil-qawwa tal-Ispirtu tkompli twassal il-preżenza tiegħek fil-qalb ta' kull bniedem. Nitolbuk mulej biex kif Marija bidlet il-pjanijiet tagħha u għexet il-pjanijiet li inti tlabta, hekk ukoll ħafna żgħażagħ iwieġbu għas-sejħat tiegħek nitolbu. Il-Verġni Marija kienet ma' ġenb Kristu msallab. Għatina mulej il-qawwa u l-kuraġġ biex aħna wkoll inkunu nies li kapaċi noqogħdu ma' ġenb il-marit, ma' ġenb min qed jitlob il-għajnuna tagħna nitolbu. Min dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija, kompli mulej birek u qaddes il-familji tagħna. Għamel minnhom tempji ħajja tal-Ispirtu tiegħek. Nitolbu. Skiet inresqu it-talbiet tagħna. Il-qamulej bl-interċessjoni ta' Omna Marija dawn it-talbiet li aħna ġibna quddiemek. Għatina il-grazzja tiegħek biex inwieġbu b'imħabba għal dak kollu li inti tagħmel magħna. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamulej din l-offerta li qiegħda tagħmillek il-Knisja Verġni hija u tagħmel dak li għamlethom Kristu biex tkun ġisem wieħed miġbur minn kull ġens u nazzjon u mogħti għal ħajja mill-Ispirtu Santu bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna il fuq, niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għaliex b'don tal-għaġeb tat-tieba tiegħek ridt li fis-sagramenti tal-Knisja iseħħu il-misteri li fil-verità kollha tagħhom seħħew fil-Verġni ħelwa u safja. Il-Knisja mill-fonti tal-Magħmudija tagħti twelid lill-ulied ġodda li hi bħala Verġni
tnissel bil-fidi u mill-Ispirtu Santu. Tidlek biż-żejt għażiż tal-griżma lil dawk li jkunu għadhom kemm twildu biex fihom jinżel id-don tal-Ispirtu Santu li jissawwab bil-kotra fuq il-Verġni imbierka. U kuljum hija tħejji l-mejda għal-ulieda biex titmaħħom bil-ħobs tas-sema li l-Verġni Marija tagħta l-ħajja tad-dinja lil Kristu Ġesu Siedna. Bih il-qtajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli ta' smewwiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sewwient mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħa il-ħobs, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħal kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mit-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dunubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni,
Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħares lejn dunubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-salta għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħejn dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Kristu għammi l-mewt, Kristu jsalta l-ħaj, Alleluja. Kristu għammi l-mewt, Kristu jsalta l-ħaj, Alleluja. Lil-Kristu tal-ħdejja, is-sit wis-sultan, Rebi fuq il-mew, għawiet u setan, nannu għalenija, glorja u forija. Kristu għammi l-mew, Kristu jsaltan ħaj, Namlu flimkien it-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jien niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Amen. Nitolbu. Imla mulej bl-iskirtu ta' Kristu lilna li tmajd bil-ġisem qaddis tajju biex imexxi dejjem kull emil tagħna u jdawwal it-triqat kollha tal-Knisja u li qaddes il-ħajja kollha kemm hi tal-Verġni Marija. Bi Kristu Siedna. Amen. Ngħidilkom fil-qosor il-programm ta' dawn l-erbgħat u għalhekk kull nhar ta' erba' il-quddies li jkun imxandar fuq il-mezzi soċjali ikun fit-8:30 ta' filgħodu u fis-6:30 ta' filgħaxija. Din il-quddiesa tkun ukoll ta' 6:30 ta' filgħaxija tkun imxandra ukoll fuq Radju Marija. Imbagħad
Il-kwadru tal-Madonna ta' Pinu qiegħed ikun espost fuq it-suntier tas-santwarju biex dak kollha li jistgħu jgħaddu jistgħu jitolbu anke fil-beraħ quddiem dan is-santwarju. Imbagħad is-santwarju qed jiftaħ sija filgħodu u oħra wara nofsinhar għal talb personali. Nitolbukom li jiżommu d-distanzi, ma tiġux fil-folol, kif ukoll biex nobdu r-regolamenti mitluba minna niġu libsin anke il-maskri. Il-santwarju jiftaħ mid-9:30 sal-10:30 u fil-għaxija mill-4 sal-5 ta' fil-għaxija. Imbagħad fis-7:30 ikollna il-għasar fil-preżenza ta' Ġesu Ewkaristija u barka sagramentali. Fil-għaxijiet fuq it-suntier tas-santwarju ta' Pinu kif ilu jsir għal dawn l-aħħar snin qed ikun hemm ir-rużarju rrekordjat biex anke intom tistgħu issegwu anke minn ġol karozzi tagħkom stess. Ir-rużarju ikun fit-8:30 ta' filgħaxija kif ukoll fil-10 ta' bil-lejl. Ngħidu flimkien it-tliet Ava Marijiet lill-Omna Marija. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Nejxu fil-paċi u fl-imħabba ta' Kristu.